iddeċidejna l-mobilità li tolbu lill-Gvern li jissospendi minnu fih il-liġi dwar il-pensjonijiet tal-membri parlamentari illi jkunu servew għall-erba' biss. L-Oppożizzjoni hija favur dan ir-rikonoxximent u nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja lil kull membru parlamentari li serva f'din il-Kamra kemm jekk serva l-ftit xhur, kif ukoll jekk serva għal ħafna ħafna snin.